Il-ħadd filgħodu d-dera tal-port il-Kbir kienet isbaħ minn tas-soltu. Mal-ġmiel naturali tal-port inaqdu għexieren ta' dgħajjes li ħadu sehem fl-ewwel Solidarjetà Cruise organizzat mill-uffiċċju tal-President. Il-Vjaġġ tal-Bahar tajru l-bandiera safra bħala simbolu ta' solidarjetà. Dan għax il-flus li jinġabru marru għall-Malta Community Chest Fund. Id-dgħajjes instaqu mill-port il-Kbir sa Sampaw lill-Bahar u minn barra d-dilettanti li ta' kull nhar ta' ħadd ikunu fuq il-Bahar kien hemm persuni oħra li ddeċidew li jikru d-dgħajsa l-okkażjoni. Oħrajn telgħu fuq xi waħda mid-dgħajjes li kumpaniji normalment jużaw għat-turisti. Min fuq il-Bahar ikun sikwit xorta waħda baqa' impressjonat b'din l-attività. Kienet jiġifieri xi ħaġa verament sabiħa, jalla terġa' ssir. Kien hemm numru kbir ta' parteċipanti u naħseb li jekk issaqsi lil kulħadd ħajlek l-istess ħaġa. Attività bħal din kienet tirrikjedi ħafna xogħol. Peter Valentino, wieħed mill-organizzaturi fisser kif ix-xogħol għal din l-attività beda 3 xhur ilu. L-ewwel nett hija vasta, il-playground tagħna huwa vast ħafna, mhuwiex logħba tennis allura speċi ta' taf x'għandek u għandek gate money u għandek udjenza ġifieri. Hawnhekk għandna każ li kulħadd kien parteċipant, mhux spettatur, ma parteċipant addirittura. U xogħol nirringrazzja ħafna Civil Protection, Armata, Pulizija, tant daħlu entitajiet, Transport Malta. Ma setax jonqos li quddiem is-suċċess tal-attività l-President tkun sodisfatta. Bħal dejjem l-emozzjonijiet fuq wiċċha kienu evidenti. L-iktar meta spjegat kemm bil-flus miġbura se ssir differenza. Il-fondi li se jinġabru minn dan l-avveniment se jmorru biex jgħinu għal €250,000 spejjeż li għandna fix-xahar biex nagħtu kimoterapija speċjalizzata, mediċini speċjalizzati u biex ngħinu wkoll pazjenti Maltin li jkunu ikollhom bżonn il-kura ġewwa l-Ingilterra.